fl-aħħar ta' kull sena nħarsu lura lejn dik is-sena li tkun ħadd tispiċċa u naraw ftit kif marret il-ħidma tagħna f'kull aspett kemm fil-ħajja pubblika kif ukoll fil-ħajja tagħna privata. Nista' ngħid li bħala Ministeru tal-Affarijiet Barranin u l-Promozzjoni tal-Kummerċ kienet sena oħra ta' ħidma fejn mhux biss ħdimna f'Malta ma ħdimna wkoll barra minn Malta, speċjalment fejn għandna l-ambaxxati u l-konsolati tagħna. Kif ukoll kellna ħidma diversa anke minn fejn għandu x'jaqsam il-promozzjoni tal-kummerċ, speċjalment permezz ta' l-Aġenzija Trade Malta li taqa' taħt dan il-Ministeru. U allura huwa xieraq li nirringrazzja minn qalbi lil dawk kollha li ħadmu matul din is-sena biex komplew jippromovu lil Malta biex komplew jagħtu isem tajjeb lil Malta u hija xi ħaġa tajba li ta' minna kburin li aħna Maltin li aħna nkomplu naħdmu għal ġid ta' dan il-pajjiż li finalment qed naħdmu għal ġid ta' kull familja, ta' kull persuna li tgħix ġewwa pajjiżna. Nħares il-qudiem lejn sena ġdida, biex fl-aħħar mill-aħħar issa rridu nħarsu l-qudiem lejn kisbiet oħrajn li rridu nkomplu niksbu għal pajjiżna. U allura hija bla dubju ta' xejn sena oħra, sena 2019, fejn ser ikollna ħafna xogħol li rridu nwettqu mhux biss ġewwa Malta ma wkoll barra minn xtutna biex inkomplu nagħtu isem tajjeb lil pajjiżna biex inkomplu inħeġġu lil persuni oħrajn li juru interess f'pajjiżna biex ikun jistgħu jinvestu u jistgħu jagħmlu xogħol ieħor magħna bħala pajjiż. U allura minn qalbi nawgura l-ewwel nett lil dawk kollha li jaħdmu f'dan il-Ministeru, però nawgura lil poplu Malti u Awċi kollu l-aqwa xewqat u l-isbaħ xewqat għal dawn il-festi u li jalla is-sena ġdida tkun dejjem aħjar mis-sena li tkun għadha kemm spiċċat.